L-ewwel strateġija nazzjonali għal kura paljattiva li għandha lan tmexxi u tigwida bidla importanti fis-servizzi offruti għal persuni li qed jgħixu jew qed jiffaċċjaw mart kroniku. Il-pjanu l-viżjoni dettaljati għal perjodu ta' 10 snin bejn 2024 u l-2034 huma komprensivi, ambizzjużi u b'implementazzjoni gradwali. Il-viżjoni ewlenija li tiġi żgurata kura paljattiva ta' kwalità għolja, integrata u aċċessibbli għal kull min jeħtieġha, irrispettivament mid-dijanjosi jew l-ambjent tal-kura. Min barrek il-miri li titjieb il-kwalità tal-ħajja, l-kumdità u d-dinjità tal-pazjenti tul il-kors tal-mart, waqt li toffri sapport emozjonali u prattiku anke lill-familji u l-carers saħansitra wara l-mewt tal-eżiż tagħhom. Il-kura paljattiva skont din l-istrateġija se tkun offruta f'kull tip ta' ambjent, mid-djar tal-pazjenti għall-isptarijiet u djar ta' anzjani sa' sptarijiet speċjalizzati. Mod partikolari il-pjan li proponi numru ta' rakomandazzjonijiet biex jitjib l-arfin dwar xin il-kura paljattiva. Għal dan il-għan il-kollaborazzjoni bejn entitajiet governattivi, inkluż dawk fis-settur tas-saħħa u dawk mhux governattivi. F'kumment Ridwan News il-Ministru Ġo Atiena Bela qal li din il-kura paljattiva se tkun qed isservi ta' dixxilpina u pilastru fis-servizzi tas-saħħa lokali. Aħna nixtiequ li jekk persuna li tkun waslet fl-aħħar fażijiet ta' ħajjitha tkun tixtieq li tibqa' fid-dar tagħha u tkun trattata għas-sintomi b'dinjità ġewwa d-dar tagħha, dik hija faċilità li aħna rridu nagħmlu realtà. Entnigat konsulent tas-saħħa pubblika fl-istess Ministeru saħaq li l-istrateġija se tkun qed tagħti dinjità akbar lil pazjenti f'ċirkostanzi simili. Nixtiequ li dawn jitrattawhom ta' umani, ta' nies b'dinjità. U għalhekk qed inħeġġu li d-dinjità tal-pazjent issa ħa tiġi diġà qed issir ma nixtiequ naraw iżjed li d-dinjità tiġi preservata għal kull pazjent. Għaliex il-kura paljattiva tagħti il-lok illi il-pazjent titratta b'mod holistiku. Jiġifieri ifisser illi il-pazjent ħadarru l-problemi kollha mhux l-uġigħ fiżiku biss.